U mill-inqas 5 vjaġġi bil-klandestini bejn Malta u Sqallija. Jidher li t-tluq kien dejjem mill-bajja tal-Mistra lejn Ragusa. Joseph Sherry ta' 45 sena mwieled Madrid u resident in-Naxxar, Michael Aquilina ta' 38 sena minn Tal-Pjetà u Kert Bohaġar ta' 27 sena minn Birkirkara qegħdin jistennew li għaddu proċeduri kriminali fl-Italja. Jekk jinstabu ħatja huma jistgħu jeħlu sa massimu ta' 15-il sena ħabs kull wieħed. Fl-aħħar ġimgħat il-Pulizija Taljana estradiet ċittadin Franċiż illi allegatament huwa involut fl-istess każ illi t-Taljani laqmuh double impact. Adam Kunati ta' 24 sena ġie arrestat mill-Pulizija Franċiża u qed ikun akkużat illi huwa l-moħħ wara l-organizzazzjoni kriminali bejn il-Libja, Malta u l-Italja. Wara li 3 Maltin ġew arrestati f'Ragusa, Kunati ħarab minn Malta lejn Pariġi. Iżda fl-aħħar ġimgħat huwa ġie arrestat u ġie estradit lejn Ruma wara sentejn ta' investigazzjoni. Barra il-vjaġġ ta' 18 ta' Settembru ta' sentejn ilu, Kunati flimkien ma' 3 Maltin organizzaw vjaġġi klandestini bejn Malta u l-Italja fis-7 ta' Mejju tal-2009, fi-17 ta' Ġunju tal-istess sena, fi-17 ta' Awwissu tal-2009 u fit-2 ta' Settembru tal-2009. Dakinhar ta' 18 ta' Settembru 2009 il-Gwardja di Finanza damu madwar sija u nofs isegwu l-speedboat tal-Maltin bl-isem Enric. It-Taljani kienu sparaw tiri ta' twissija bil-machine gun fil-baħar qrib l-speedboat tal-Maltin. Il-Maltin baqgħu għaddejjin veloċità eċċessiva fid-direzzjoni lejn Malta. Iżda l-ġirja ntemmet fi bħra internazzjonali fejn waqt din il-ġirja il-patrol boat Taljana baqgħet dieħla ġol l-speedboat tal-Maltin fejn 2 mill-Maltin sofrew anka xi ġrieħi. Il-Pulizija Maltija konfermat ma' One News li sal-lum għadha ma saritx talba mill-awtoritajiet Taljani għall-estradizzjoni ta' 3 Maltin.